99% ta' tfal Maltin li għandhom inqas minn 5 snin jgħixu f'kundizzjoni ta' saħħa tajba. Dan ħareġ minn statistika tal-Eurostat li saret tas-sena 2017. Jirriżulta li Malta flimkien mal-Italja, il-Bulgarija u r-Rumanija kisbu l-aqwa riżultati filwaqt li l-Estonja kellha l-inqas rata ta' saħħa fost it-tfal ta' taħt il-5 snin bi 92.4%. Malta mhux biss ġabet l-aqwa punteġġi fis-saħħa ta' tfal fl-età tenera, iżda anke rreġistrat l-ogħla livelli ta' saħħa fost it-tfal kollha ta' taħt is-16 sena, persentaġġ li jlaħħaq 98%. Dan ifisser li pajjiżna kiseb 2% iktar mill-medja tal-pajjiżi Ewropej. B'hekk Malta qabżet il-medja Ewropea f'kull grupp ta' etajiet fost it-tfal. Din l-istatistika titfa' dawl ukoll fuq dawk it-tfal b'limitazzjoni ta' attività fiżika minħabba raġunijiet ta' problemi fis-saħħa. Hawnhekk ukoll maġġoranza assoluta ta' tfal Maltin kważi 98% m'għandhom l-ebda minn dawn il-problemi b'kuntrast ma' pajjiżi oħra bħal Ġermanja, ir-Renju Unit u l-Latvja li kisbu riżultati ferm inqas sodisfaċenti. Il-Eurostat tirrimarka li l-medja ta' tfal li juru limitazzjonijiet fl-attivitajiet tagħhom huwa ta' ftit inqas minn 5% fl-Unjoni Ewropea. Dan għal kontra ta' Malta fejn il-livell huwa tinqas minn 1%. Fi-stqarrija l-Ministeru għall-Familja u Drittijiet ta' Tfal irrikonoxxa s-sehem ta' dawk kollha involuti, speċjalment l-awtoritajiet tas-saħħa, l-aġenziji kollha soċjali li jaħdmu mat-tfal u anke l-istituzzjonijiet edukattivi kollha. Quddiem dawn ir-riżultati il-Gvern qal huwa impenjat li jassigura li se jibqa' jagħmel l-almu tiegħu biex kull tifel u tifla jgħix f'ambjent sigur, f'ambjent diċenti u l-bogħod mir-riskju ta' faqar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.